Fil-qalba tal-komunità fis-Siġġiewi infetħet id-dar Soċjetà Ġusta, dar li r-residenti tagħha se jkunu persuni b'diżabilità. Il-post fejn tinsab din id-dar hu maħsub biex dawn il-persuni jintegraw iżjed fis-soċjetà. Il-Prim Ministru Joseph Muscat u s-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità Justin Caruana inawguraw dar residenzjali tal-persuni b'diżabilità fil-komunità. Id-dar li hija l-ewwel waħda fil-proġett tal-Gvern Soċjetà Ġusta se tagħti iżjed indipendenza biex persuni li għandhom diżabilità intellettwali jgħixu ħajja normali. Filwaqt li osserva l-ambjent ta' familja li se jgħixu fih residenti, il-Prim Ministru sostna li bil-ftuħ tad-dar Soċjetà Ġusta inbeda proċess ta' tranzizzjoni li dan il-Gvern ħolom dwaru u qed jara li jitwettaq. Proċess li ħares lejn integrazzjoni ta' persuni b'diżabilità b'kundizzjonijiet differenti fil-qalba tas-soċjetà. Irrimarka r-riżultati miksuba fil-qasam ta' persuni b'diżabilità, partikolarment il-fatt li 24 persuna b'diżabilità fix-xahar qed isibu xogħol. Bħalissa id-dar fis-Siġġiewi qed tilqa' żewġ residenti u iktar tard se jidħlu żewġ residenti oħra. Il-koordinatur tas-servizzi Elaine Gallia spjegat kif hawn se jkollhom ċans isajru jaħslu ħwejjeġ jagħmlu l-affarijiet tad-dar u dan kollu taħt osservazzjoni 24 siegħa kuljum. Mela, bħal residenzi l-oħra tagħna, kull dar ikollha leader, persuna li tmexxi u persuna oħra professjonali li tkun qed tgħin. Ovvjament imbagħad ikun hawn il-support workers li dawn ikunu l-ħin kollu mal-klijenti 24 hours a day. F'dan il-każ din residenza ħajkun hawn żewġ support workers il-ħin kollu. Jiġifieri kemm matul il-ġurnata kif ukoll matul il-lejl. Is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana tkellmet dwar il-proċess metikolus li hemm biex persuna b'diżabilità tingħatala l-aħjar ambjent. Allura, wieħed irid jara wkoll il-mod ta' kif il-persuni ntaslu, ġifieri sar proċess ta' għażla anke ta' matching biex il-persuni jaqblu bejniethom kif wara kollox jirrikjedu wkoll l-istandards ta' djar ta' residenzi tal-persuni b'diżabilità li wkoll ħabbarna ftit ilu. Caruana rrimarkat il-ħidma li għaddejja fuq 9 djar residenzjali oħra għal persuni b'diżabilità fil-komunità. Il-Prim Ministru nnota l-irwol li jista' jkollha l-komunità xi ħaġa li tkellimna dwarha ma' Paolo Camilleri li huwa ġar ma' residenti ta' din id-dar. Aħna dejjem kull min ġiequ minn kull raħal dejjem il-qajnieh da aħna Siġġiewin magħrufin biex nilqgħu nies. Aħseb para l-dawn is-sinjuri li ġejjin issa kif ħanilqgħuhom.